Palma jidġi kull sena fjum Repubblika, fil-Belt Valletta saret il-parata mill forzi Armati ta' Malta u il-Palazz tal-President. Tammin jgħajt il-l-dinja l-ewel parat uffiċjali tal-Forzi Armati San Għorġ, minn meta t-lesta l-proġetta ta' ristaw tal-pjazza. Prezenti kienem l-ola autoritajiet tal-pajis, ambasġaturi u mistednin distinti. Folla kbira ta' nis inġemmet biex tara ċerimonja. Il-suldati, fl-imkien mad-daq tal-banda tal-Forzi Armati, taw il-salut il-President ta Malta Abela. Anke din is sena ma t-tmim il-parata, bosta t-fal ċentru tal-misraħ sabiex jiġbru l-iskrataċ l-intużaw fit-qabel mis soldati Iktar tard fil-palazz tal-president saret iċ-ċerimoni tal-investitura, loti tal-Ordni Nazjonali tal-Mertu, il-Midalja għal-Adi tal, tal, il tal repubblika u l-Midalja għal-Lubija. Żewġ persuni nħatru uffiċjali onorari u sitta oħra nħatru pala membri tal-Ordni Nazjonali tal-Mertu. 10 persuni oħra kienu prezentati bil-Midalja għal qadi tal-Republika. Fost il-persuni li distingwew ruhom kienem fost loħrajn James Muscat li midalja medalja l-Ubija tal li il-wom l-persuna li, li ma kienx tiġi minnu l-uniku kas f'Malta malta ta' dan it tip F-diskors tal okkazzjoni li presidenta Malta Giorgia Bella li għalih dinija l ewwel ċerimoni ta' investitura tkellem dwar li ruol tal-presidenta Republika li huwa għadak ta' gwardjan tal kostituzzjoni u ta' demokrazija kifu kol u għal-kustodju tal patrimonju kulturali Malti Saħa li ixti jara jissaxħax fost il-Maltin il-sentimenta nazzjon waqt li jitwarbu fil-ġemp id-differenti ta' bejnietna. Lejn tmiem il-diskors il-President Giorgio Abela semma li wasa l-izmin biex jitwaqqaf Konsil tal-Istat, il format fost loħrajn mil-President tal-Repubblika, il-Prim-Ministru, il-Kap tal oppożizzjoni u mil-Presidenti Emeriti. Dan, sabiex il-Konsil tal-Istat ikun jistajjien fid diskussjoni ta' materji vari relatati mal-pajis. Intant fi Arija il-mexej laburista Joseph Muscat esprima l-biltiju ma l-proposta tal-President tal-Republika dwar it twaqif tal-Konsil tal-Istat. Dr. Muscat għal li wasa li żmin il-li nħarsu lejn it-tġdid tal-Kostituzzjoni b-mod sħiħ biex tkun tirrifletti rifletti realtajiet ta' pajizna. Zitjiet il-dan jeħtieġ il-li jisir bħalissa meta maħniġ fi zmin ta' krizi imma fi zmin meta t tibdil jista' jisir b-mod maħsub u biqbil.